Skont ċifri ppubblikati f'rapport tal-Legatim Institute, Malta klassifikat fi 23 post fl-indiċi tal-prosperità. Ir-rapport internazzjonali klassifika 142 pajjiż skont is-suċċess tagħhom f'bosta setturi. Ewlenin fosthom id-demokrazija, l-edukazzjoni, s-saħħa, l-ekonomija, l-libertà u l-opportunitajiet soċjali. Għas-sitt sena konseguttiva n-Norveġja rnexxilha tikseb l-ewwel post bħala l-aktar pajjiż prosperu fid-dinja. Jirriżulta li mill-ewwel 30 pajjiż fil-klassifika tal-Legatim Institute, kważi 2/3 minnhom jiffurmaw parti mill-kontinent Ewropew. L-Istati Uniti klassifikat fl-10 post fil-waqt li pajjiżi bħall-Ingilterra u l-Ġermanja spiċċaw fi 13 u l-14 post rispettivament. Permezz tar-riżultat pożittiv tagħha Malta spiċċat qabel pajjiżi bħall-Slovenja, l-Ispanja u l-Portugal. Dan biex ma nsemmux pajjiżi bħall-Italja, il-Kroazja u ċ-Ċina li spiċċaw ferm aktar l-isfel fl-indiċi tal-prosperità. Dan ir-riżultat ifisser li Malta avvanzat 2 postijiet fuq l-2012 u l-2013, kif ukoll li klassifikat fi 12 post bħala l-aktar pajjiż bi prosperità. Ċertament li rapport bħal dan jista' jservi bħala riflessjoni għal dawk kollha li ma japprezzawx is-suċċessi li qed jinkisbu u kemm verament aħna fortunati li ngħixu fil-Gżejjer Maltin.